Fl-aħħar jiem, Net News irċieva qatt tal-menti u tħassib dwar kif ċertu negozji mhux jaċċettaw il-vouchers diġitali buħut ma jistawx jagħmlu dan għax is-sistema ma taħdemx. Mistoqsi minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet dwar dan it-tħassib, il-Ministru Silvio Xkembri prova jitfaħħa fuq negozji infushom. Ministru, għandek indikazzjoni kemm hemm għal xi il-ħwienet mhux jaċċettaw dejjem il-vouchers elettroniċi? Jgħidu li ma naċċettawx electronic vouchers, naċċettaw biss il-printed. Għandek indikazzjoni għaliex forsi qed jagħmlu hekk ċertu negozji? Partikolari kifet il-vouchers li jkunu mhumiex obbligati li jaċċettawhom, però jkunu naħseb li jitilfu. Matul din l-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri tal-aħħar rendikont fuq il-vouchers u qal li sa issa intużaw valur ta' 6 miljun euro vouchers digitali u 10 miljun euro vouchers stampati. Iżda ta' min wieħed ifakkar li l-idea tal-vouchers kienet fil-fatt proposta tal-Partit Nazzjonalista li kien ippropona li kull persuna ta' aktar minn 16-il sena tirċivi il-vouchers biex tingħata spinta lin negozji Maltin u Għawċin wara d-daqqa li qalaw kaġun tal-pandemija u minkejja li dakinhar il-Partit Laburista kien ipprova iwaqqa din il-proposta għas-Suvjet ftit tal-ġimgħat wara kien ħabbar li kienu se jitqasmu il-vouchers.